Il-Federazzjoni Maltija tal-Isport tal-Kenura u l-Kajak l-MCF qed tfassal leġiżlazzjoni sabiex dawk li jgwidaw lil persuni li jipprattikaw dan l-isport ikunu mħarġa u jinħarġulhom il-liċenzji minn pajjiżna stess. Eventwalment, meta jkun lest l-abbozz, dan ser jiġi preżentat lill-awtoritajiet konċernati u ser iwassal sabiex iżjed Maltin ikunu f'pożizzjoni li jiksbu din il-liċenzja u bekk ikun hawn iktar serħan il-moħħ għal dawk li għandhom għal qalbhom dan l-isport. Dwar dan tkellimna ma' Steve Rizzo li flimkien ma' oħrajn qed jaħdem fuq din il-leġiżlazzjoni. Very similar to the 4-star BCU tal-Ingilterra, ħlif li mhux ħajkollok bżonn titla l-Ingilterra biex tagħmilha dil kors imħabba l-tides. Di hija importanti ħafna għax kull min jikri jew min jieħu nies bit-tours tal-kajaks irid ikollu xi ħadd li jaf ċerti safety, jaf ċerti requirements, jaf kif jgħin in-nies meta jinstabu ċertu diffikultajiet. Skont Rizzo bi prekawzjonijiet meħtieġa l-inċident tas-sibt fejn żewġ persuni nqabdu bil-kanura ġewwa fl-aħrax tal-Melliħa seta' ġie evitat. Li min qed jikrihom joqgħod ħafna attent illi r-riħ pereżempju ma jkunx iktar minn 4-3. Jekk ċerti nies ma jkollhomx idea kif jagħmlu dal-kayaking, importanti wkoll li joqogħdu within visible distance ta' min qed jikri. Ix-xewqa li jiġu nfurzati l-liġijiet eżistenti fil-waqt li wieħed għandu jkun żgur li għandu l-affarijiet meħtieġa l kull eventwalità. Mobile in a special dry bag biex tista' ċempel jekk inti ġralek xi ħaġa. Hemm ċertu apparat li għandek bżonn bħala safety bħal PFD li huwa l-ekwivalenti ta' life jacket imma jkun ħafna aktar komdu. Bilge pumps, paddle floats, hemm ħafna affarijiet li tista' tieħu miegħek biex inti tkun iktar safe meta inti toħroġ. Rizzo temm jgħid li dan l-isport huwa ideali f'pajjiżna b'turisti jiġu Malta biex jipprattikawh u jgawdu veduti mill-isbaħ.